Kollox jindika li l-Gvern ser jibqa' għaddej isu xejn mhu xejn brabta mal-liġijiet relatati mal-medja u l-ġurnaliżmu bil-Prim Ministru Robert Abela jidher illi jinsab deċiż illi jkompli bit-tieni qari fil-Parlament u jħalli l-abbozzi tal-liġi kif huma għajr għal xi emendi fi stadju ta' kumitat. Matul il-jum ta' tnejn l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin appella lil Robert Abela sabiex jirtira l-abbozzi ta' liġi joħroġ white paper u jikkonsulta b'serjetà. Għaliex saħħu li l-aktar rakkomandazzjonijiet importanti li jagħmel il-Kumitat ta' Esperti kienu injorati jew imdajfin b'mod qawwi fl-abbozzi li propju ressa l-Gvern. L-IGM saħaq li l-istqarrijiet li jagħmel il-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard fejn insista li saret konsultazzjoni wiesa ma jirriflettux dak li verament seħħ. It-tlieta wara nofsinhar Net News staqsa lill Prim Ministru Robert Abela jekk hux se jkun qiegħed ikompli bit-tieni qari fil-Parlament minkejja l-appelli tal-ġurnalisti. Abela prattikament jattakka lill-IGM u jalludi li l-Istitut biddel femtu fl-aħħar jiem. Dak li għamilna definittivament huwa mhux pass il qudiem imma ħafna pass il qudiem minn dak li mill-qasam mill-framework leġislattiv li għandna sallum li jirregola s-settur ġurnalistiku. L-IGM però qed mod ieħor, jiġifieri ħadkomplu għaddejjin bit-tieni qari fil-Parlament? Mal-IGM aħna għamilna konsultazzjoni kontinwa dak li nista' ngħid. Saqsejna wkoll il-Ministru Jonathan Attard jekk il-Gvern hux se jkompli jwebbes rasu jagħmel fattieħ minkejja li l-esperti fil-qasam u l-aktar nies affettwati b'tali liġijiet qed jgħidulu biex jikkonsulta bis-serjetà. L-IGM qed jgħidu illi ma konsultajtux magħhom, qed jgħidulek biex tirtira l-abbozzi tagħmel white paper u tiftaħ il-konsultazzjoni. Tal-konsultazzjoni li saret. L-IGM qed jgħidu illi ma konsultajx magħhom. L-IGM qed jibqa' jinsisti li jekk il-Gvern jonqos milli jniedi l-konsultazzjoni serja ma jkunx hemm triq oħra ħlief li jirtiraw il-parteċipazzjoni tagħhom mill-Kumitat tal-Esperti għaliex saħħu li ma jistgħux ikomplu jagħtu appoġġ għal leġiżlazzjoni deskritta minnhom bħala dgħajfa u li ma tilħaqx l-aħjar riżultati.